xejn. I'm guessing a gathering to sort out some problems with the church, I don't know exactly. Something about unity. It-Tema magħżula minn Papa Franġisku għas-Sinodu tal-Isqfijiet ta' din is-sena hija dik taż-żgħażagħ il-fidi u d-dixxerniment vokazzjonali. Papa Franġisku xtaq li npoġġu liż-żgħażagħ fiċ-ċentru tad-diskussjoni tal-Knisja biex bekk inkunu kapaċi nkollna Knisja aktar żagħżugħa u relevanti għad-dinja u s-soċjetà tal-lum. Żgħażagħ madwar id-dinja bħalissa qed jippreparaw għas-Sinodu taż-żgħażagħ. Dan isir permezz ta' attivitajiet, diskussjonijiet kif ukoll jiċċelebraw il-fidi tagħhom flimkien. Il-Knisja f'Malta torganizza Encounter. Din hija ċelebrazzjoni għaż-żgħażagħ li ħassir fit-13 u 14 ta' April u ħatkun opportunità għaż-żgħażagħ Maltin biex jiltaqgħu flimkien u jiċċelebraw il-fidi tagħhom f'daqqa. Għal aktar informazzjoni fuq dan tistgħu titlu fuq MCYN.org/encounter. Fuq xewqa tal-Papa Franġisku nnifsu, żgħażagħ minn madwar id-dinja f'Marzu li ġej ħajkunu qed jitelgħu Ruma u jkun qed jitkellmu fuq il-ħolm tagħhom, l-aspirazzjonijiet li għandhom kif ukoll diffikultajiet li jsibu fil-ħajja ta' kuljum. Iż-żgħażagħ Maltin jistgħu jsemmu l-vuċi tagħhom ukoll billi jibgħatulna email fuq youths@maltadiocese.org.